Safert Systems Limited u Chemi Pharma Limited huma żewġ fabbriki li bħall-industri rispettivi tagħhom, jiġifieri tal-manifattura u tal-farmaċewtika, qed jespandu. Fi żjara fiż-żewġ kumpaniji fiż-żona industrijali ta' l-aħħar, il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li huwa vot ta' fiduċja mill-kumpaniji meta dawn jikbru u jħadmu iktar nies. Filwaqt li rrimarka li l-unika tħassib li għandhom dawn il-kumpaniji u oħrajn bħalhom li qed jikbru f'pajjiżna u jekk isibux biżejjed ħaddiema mħarġa. Għalhekk Gvern Laburista u kommess li jħeġġeġ iktar nies jitħarġu u joħorġu jaħdmu sostna Muscat. Illum ħabbarna li pratikament għandek 130 ġob oħra minn żewġ kumpaniji relattivament żgħar. Dan ikunu jridu nies li huma mħarġin u allura dik hija l-isfida l-kbira li iva nagħtu l-inċentivi ma fuq kollox iktar mill-inċentivi kif ħanħajru l-iktar nies joħorġu fis-suq tax-xogħol u nies imħarġa. Minnhom infushom dawn il-kumpaniji fakruna fil-vjaġġ li għadda minnu pajjiżna fl-aħħar 4 snin, nota Muscat. Pajjiż li minn sitwazzjoni ta' dejn u amministrazzjoni li qiset il-manifattura bħala settur li qed imut għal sitwazzjoni fejn b'mod kontinwu il-kumpaniji qed jespandu. Chemi Pharma Limited li reċentament bdiet topera fis-settur tal-farmaċewtika ġabet 20 miljun euro investiment f'pajjiżna. Kollox se tħaddem 80 ħaddiem, illi minnhom 20 diġà bdew jaħdmu. Dawn jingħaqdu mal-1160 impjegati li diġà jaħdmu full-time f'din l-istess industrija. Filwaqt li l-kumpanija Ġermaniża ta' manifattura Safert ilha topera f'Malta għal 25 sena u dawn l-aħħar 4 snin żiedet l-impjegati tagħha b'madwar 18% u issa tħaddem madwar 250 persuna fil-fabbrika f'Ħalfar. U issa permezz ta' investiment addizzjonali se jinħolqu madwar 50 post ta' xogħol ġdid. Il-konfidenza tagħhom hija xhieda ta' konfidenza fl-ekonomija Maltija għal Joseph Muscat.